Il-Kamra tal-Periti flimkien mal-Assoċjazzjoni tal-Iżvilupp nedew inizjattiva konġunta sabiex pajjiżna jkollu Kunsill Nazzjonali tal-Bini ta' sabiex ikun assigurat li l-industrija tilħaq il-livelli meħtieġa il-bogħod mill-periklu. Waqt konferenza tal-aħbarijiet iż-żewġ entitajiet insistew li minħabba l-burokrazija li hemm fl-awtoritajiet involuti dan qed jiswa lil pajjiżna l-mijiet tal-eluf ta' euro li fl-aħħar mill-aħħar huwa l-poplu li qed iħallas għalihom. Kien fid-dawl ta' dan li nħass il-bżonn jitwaqqaf dan il-Kunsill biex ma ssirx iktar ħsara lejn ir-reputazzjoni ta' din l-industrija. Dan il-Kunsill se jkollu strateġija għall-ogħla kwalità u standards fl-iżvilupp. Il-President tal-Kamra tal-Periti Andre Pizzutto spjega kif pajjiżna teżisti l-ħtieġa tal-liġijiet ġodda biex titħares l-industrija. Ir-reputazzjoni li ħażina li kienet qed tiġbor l-industrija kellha bżonn tiġi indirizzata b'mod urġenti u konna avviċinajna lill-MDA biex nippruvaw b'xi mod insibu forum fejn aħna nistgħu nikkoordinaw u naqblu fuq pjan biex intejbu s-sitwazzjoni. Kif kulħadd nasab japprezza, is-sitwazzjoni tal-industrija hija kemm xejn inkwetanti fis-sens li qed jiġru inċidenti forsi naqra spiss wisq u mhux qed naraw tibdil mill-lat regolamentazzjoni fast biżżejjed biex nagħlqu dawn il-problemi li qed ikun hemm. Min-naħa tiegħu il-President tal-MDA Michael Stivala fisser kif huwa meħtieġ li l-iżviluppaturi u l-periti jimxu jitfit hekk kif hemm meħtieġa ta' azzjoni immedjata f'din l-industrija. Irridu nagħmlu iktar riformi li fl-aħħar mill-aħħar igawdi bihom il-poplu. Aħna għadna mal-Kamra tal-Periti ġurnata llum minna tal-Kunsill għal wieħed illi naraw ir-riformi jsiru imorru quddiem il-Gvern b'vuċi waħda u soda biex naraw illi ħafna drabi barra l-perception hija illi l-Kamra tal-Periti u l-iżviluppaturi joħdu pożizzjoni differenti, meta fil-verità dejjem kważi jkollna qbilu nagħmlu fuq l-affarijiet u ħammorru naraw illi l-affarijiet li meta jkollok ċertu riformi li joħdu ħafna żmien li naraw li jsiru biktar mod maġġel. Kristin Mamo għal Net News.